F'Marsa Scala l-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li l-Partit Nazzjonalista inħataf minn klikka jisimha Gonzi PN li ddisgustat anke nazzjonalisti ġenwini u li hija maqtuwa mir-realtà. Prim Ministru illi tilef il-kontroll tal-grupp politiku tiegħu ma jafx x'inhu għaddej fil-grupp politiku tiegħu, aħseb wara kemm jaf x'inhu għaddej fil-pajjiż. Joseph Muscat fakkar kif fil-Parlament il-Prim Ministru kien qal li l-mozzjoni dwar Richard Kakija Caruana kienet qed takkużah bit-tradiment. Issa li din il-mozzjoni kisbet l-appoġġ uffiċjali tal-Parlament, Joseph Muscat iddikjara hekk. Kif jista' il-Prim Ministru jaħseb li l-pożizzjoni tiegħu għada tenibbli meta skont interpretazzjoni tiegħu stess issa l-Parlament qed jgħidlu li hu Lawrence Gonzi bħala Prim Ministru naqas lil pajjiżna. Il-mexxej Laburista saħaq ukoll li l-Gvern ma jistax jitwemmen meta jgħid li ma jridx jerġa' jolli l-età tal-pensjoni. Is-sena l-oħra meta l-ewwel darba illi ħarġet il-ftehim mal-Ewropa illi permezz tiegħu Gonzi PN intrabat illi jerġa' jolli l-età tal-pensjoni kien hemm il-Prim Ministru Gonzi nnifsu madwar il-mejda tal-Kunsill Ewropew illi qablet illi tola l-età tal-pensjoni. Gvern ġdid għandu pjan alternattiv bbażat fuq tkabbir ekonomiku. Aħna ma nħossunix marbutin ma dak il-ftehim u gvern ġdid ma jollix l-età tal-pensjoni.